Pazjenti bi problemi fil-vista tal-għajnejn, fil-muskoli u nervituri tal-għajn u dawk b'mart eraditarju se jbenefikaw minn investiment ta' aktar minn miljun euro li se jissarraf f'taħriġ speċjalizzat lil 13 il-Professjonist. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Prim Ministru Fl-Ingilterra spjega li l-speċjalisti Maltin se jintbagħtu f'universitajiet f'Londra, f'Cardiff u f'Sheffield fl-Ingilterra għal 3 snin, fejn se jitħarġu f'dak li jsejjaħ genetic counselling u f'żewġ oqsma marbuta mal-għajnejn. Il-konsulent tas-saħħa pubblika Dr. Kenneth Grek spjega li 4 mill-professjonisti se jispeċjalizzaw fil-qasam tal-optometrija. Optometrist ġifieri jaħdem l-iktar biex jara il-vista tal-pazjent meta l-vista tkun qed tmur lura, jagħmlu niċċali speċjali jew contact lenses jew prism lenses jgħidulhom. Ġifieri jara pazjenti li jkollhom vista jew għax ikunu bixxuħija jew nkella għax ikollhom xi mart ma jkollhomx vista ċara. 6 oħra se jispeċjalizzaw f'qasam li wkoll huwa marbut mal-għajnejn u li hawnhekk il-pazjenti jkollhom bżonn intervent speċjali biex ikunu jistgħu jaraw aħjar. Ortoptist ukoll jaħdem ma' pazjenti bil-problemi tal-għajnejn, però dawn jkollhom problemi ħafna drabi riżultat ta' xi marda oħra. Jiġifieri jkollhom pereżempju tumur f'għajnejhom u tumur f'moħħhom, jew jkunu qed jbatu bid-diabete jew jkollhom xi stroke li taffettwalhom jew in-nervituri jew l-muskoli tal-għajnejn. 3 professjonisti oħra se jispeċjalizzaw fil-genetic counselling li huwa kunċett kompletament ġdid għal pajjiżna. Jagħtu parir u jgħinu l-familji u dawk li jkunu wkoll pazjenti li jbatu bil-mart eraditarju biex jituhom parir anki fuq it-tfal tagħhom kif ikollhom tfal, anki biex jaraw kif il-qudiem kif għandhom jittrattaw din il-marda u bħalissa m'hemm ħadd li huwa mħarreġ f'dan il-qasam f'Malta. Dan l-investiment li 80% minnu ġej minn fondi Ewropej se jkopri l-ispejjeż kollha tal-professjonisti. Ġara darba jlestu l-kors u jiggradwaw se jkunu impjegati fl-Isptar Mater Dei u l-ħsibu li jgħalmu professjonisti oħra biex speċjalisti fil-qasam ikunu jistgħu jitħarġu f'Malta stess. Il-Ministru għas-Saħħa Fl-Ingilterra innota li dan l-investiment qed isir bħala parti minn viżjoni sostenibbli ta' pjan li qed jinħadem għall-Istrateġija Nazzjonali tas-Saħħa għas-snin 2020-2030. Għandna kważi l-lussu illi minflok nikkombattu il-problemi li konna nsibu mawċna bħal out of stock, in-nies fil-kurituri, il-waiting list. Dawk issa mhux ħaġa tal-passat, ovvjament rridu nżommu dak il-livell imma nistgħu nippjanaw fil-futur. U biex tippjana fil-futur mhux biss irid ikollok il-pjanijiet imma jrid ikollok ir-riżorsi, inkluż il-riżorsi umani, professjonisti. U allura aħna bdejna minn issa inħarġu speċjalisti ġodda anke fuq osma li s'issa m'għandniex nies li jaħdmu fihom biex 3 snin 4 snin oħra meta jkollna bżonn servizzi l-ġodda nsibu min ikun jista' joffrihom. L-applikazzjonijiet jibqgħu miftuħa sal-ġimgħa 10 ta' Awwissu.